Lorna Kassar, żagħżugħa Awċija ta' 31 sena, hija l-aħħar novizza li ngħaqdet mal-qaddejja taċ-ċenaklu li jservu fid-dar tal-kleru. Lorna bdiet in-novizzjat f'Mejju li għadda wara 15-il sena ta' ħidma volontarja f'din id-dar għal saċerdoti anzjani jew morda li jkunu rtiraw mill-ħajja fil-komunità. Il-volontarjat jimlilek qalbek b'ċertu ferħ li qisek għalkemm fil-verità tidher li inti tkun qed tagħti imma tirċiev ħafna iktar milli tagħti. U qisu kienu dawn l-esperjenzi mbagħad li komplew jibnu fija dik ix-xewqa li mhux sempliċement nibqa' niġi darba fil-ġimgħa darbtejn imma il-mulej jrid xi ħaġa iżjed minni speċi li nagħti ħajti kollha għalih fis-saċerdoti tiegħu. Id-dar tal-kleru fetħet il-bibien tagħha fit-8 ta' Mejju tal-1964. Dakinhar Monsinjur Salvu Grima waqqaf il-komunità tas-Sorijiet għaddejja taċ-ċenaklu bl-ewwel 5 għaddejja. Illum jgħoddu 9 jinsabu f'Malta biss. Il-Madre Marija Falzon ilha għaddejja taċ-ċenaklu 38 sena. Tgħid li l-ħidma tagħhom tirrifletti l-mument meta Ġesu Kristu waqqaf is-saċerdozju. Aħna nieħdu dan l-isem għaliex aħna għaddejja tas-saċerdoti, allura għaddejja taċ-ċenaklu. Fid-dar tal-kleru bħalissa jgħixu 46 saċerdot. Il-Madre spjegat li minn żmien għal żmien jingħaqdu magħhom xi saċerdoti għal perjodu ta' konvalixxenza sakemm jerġgħu jirkupraw saħħithom wara xi operazzjoni. Grupp ta' impjegati u mal-40 voluntier jagħtu daqqatit imprezzabbli lis-Sorijiet fil-kura tas-saċerdoti u fil-bżonnijiet ta' kuljum. Għanna rġiel jieħdu il-maintenance, jgħinu ħafna fil-maintenance, oħrajn iħitu, nisa jħitu, jgħaddu l-ħwejjeġ, jnatfu, jaslu l-platti, jgħinu fil-kċina, tqassim tal-ikel, xogħol bħal dan, li huma nies verament imprezzabbli għalina, eżis ħafna għalina. Il-Madre żiedet tgħid li l-qaddejja taċ-ċenaklu huma reliġjużi konsagrati lill-Alla. Ferħ u l-paċi li ħassejt hawnhekk nista' ngħid li ma ħassejthom kien iktar u dak baqa' f'qalbi.